Fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi l-Awditur Ġenerali Charles De Guara ikkonferma li l-Prim Ministru ma kellu xejn x'jaqsam fil-każ tal-espropjazzjoni fit-Triq Żekka minant Marco Gaffarena. L-Awditur Ġenerali għamilha ċara li mill-evidenza li ġabru il-Prim Ministru qatt ma semma u ma kienx involut b'ebda mod. Nirreferi anke għal dak li ntqal fil-medja u dal-affarijiet kollha. Fejn jidħol il-Prim Ministru? Kien hemm xi referenza fir-rapport jew xi tismija li b'xi mod kellu konnessjoni ma' dan l-esproprio, jekk jogħġbok? Ma sibdix evidenza. Le, ma sibdix evidenza. Tajt il-Prim Ministru? Il-Prim Ministru mill-evidenza ta' ma kien ebda mod involut. Id-dikjarazzjoni tal-Awditur Ġenerali xejnet għal kollox l-allegazzjonijiet li għamel il-Partit Nazzjonalista għal xhur twal fejn prova jimplika l-Prim Ministru f'dan il-każ. Id-Deputat Laburista Michael Falzon li xehed fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi ukoll ikkonferma li l-espropjazzjoni fil-każ Gaffarena qatt ma ġiet diskussa jew telet quddiem il-Prim Ministru. Min-naħa tiegħu l-Awditur Ġenerali ikkjarifika wkoll il-kelma kollużjoni li semmit fir-rapport ta' Strada Żekka. Qal li l-kelma kollużjoni kienet qed tintuża għal xi tip ta' ftehim bejn Gaffarena u d-Dipartiment tal-Artijiet, mhux għall-eks segretarju parlamentari Michael Falzon. Minkejja li ġie mafus mill-membri tal-Oppożizzjoni, l-Awditur Ġenerali qatt ma qal li l-akkuża ta' kollużjoni kienet diretta għal Michael Falzon. Kollużi. Aħna nemmnu kien hemm tip ta' ftehim. U kien jidher ċar. Kien jidher ċar bejn misleading advice. jiġifieri Gaffarena kien jidher ċar kien hemm xi tip ta' ftehim. Id-Deputat Michael Falzon qal min-naħa tiegħu illi jekk il-ħtija ta' kollużjoni tiegħu hija li ffirma fuq il-parir li tawh mid-Dipartiment, allura kull min iffirma espropjazzjoni qablu kien kompliċi f'kollużjoni u għażiet li r-rapport tal-Awditur dwar l-espropjazzjoni tal-proprjetà fit-Triq Żekka mhux xejn għajr persekuzzjoni politika kontrih li waslitu biex jirriżenja. Falzon qal li waqt li għandu kull fiduċja fl-uffiċċju tal-Awditur huwa kien diġà indikalu li ferm qabel kien hemm nies li kellhom aġenda politika. Michael Falzon ċaħat akkużi li Clint Sherry, membru fis-segretarjat tiegħu, kien il-ħolqa bejnu bejn id-Dipartiment tal-Artijiet. Qal li huwa qatt ma ta' istruzzjonijiet lil persuni biex jaġixxu f'ismu, anqas qal lill-uffiċjali għolja fid-Dipartiment tal-Artijiet li dan kienet jitkellem f'ismu. Intant il-Prim Ministru fetaħ kawża fil-qorti biex jannulla l-ftehim minħabba regolaritajiet li mix-xhieda li ħarġet żgur li ma kellux jaqsam magħhom.